Kull event ikollha l-aspett tal-food and beverage tagħha, l-aspett tal-entertainment, l-aspett tal-każ politiku u l-aspett li joħloq ambjent kemm jista' jkun pjaċevoli f'postijiet għal mod temporanju li mhux soltu jiġu utilizzati għal dawn tip ta' attivitajiet. Minn għada l-erja ta' quddiem il-Parlament ħajkonna fejn tispiċċa t-ġrija u l-mixjan li ħadd titlaq minn Santa Venera u minn Birger Carmen, minn Sirius Ball, u hemmhekk ħajkonna numru ta' attivitajiet sportivi, zumba, gymnastics, basketball, football, etc. Da biex niċċelebraw l-sports. Fil-każ tal-ħamis ħajkun hemm il-konkors kontinent Indipendenza, fil-każ tal-ġimgħa ħajkun hemm iċ-ċelebrazzjoni 135 sena ħidma għal Malta, fil-każ tas-Sibt ħajkun hemm il-kunċert tax-Xarlu u fil-każ tal-Ħadd wara l-mass meeting ħajkun hemm il-Kanta Napoli. L-erja li qegħdin fiha aħna li qed insejħula l-Meeting Point 2015 għax nħossu li l-pjazza tista' tkun ukoll bħal huma l-pjazzas kollha Maltin wok ta' fejn nies ikunu tal-ma jkunu opinjoni politika jistgħu jintefgħu bil-qiegħda u jgħidu erba' kelmiet.